17 ta' frar dawn is-soċjetà tas-sarib l-aħmar f'Malta batet diversi għajnuniet lejn il-Libja. Għalkemm meta beda ġlied l-hawn is-sitwazzjoni marret ftit għall-aħjar, xorta hemm bżonn ta' aktar solidarjetà. Is-sitwazzjoni rajniha ferm iktar aħjar milli kienet miżrata u Bengazi. L-aktar ħaġa li aħna rajna xejn inkwetanti bħala kemm aħna bħala Red Cross u kemm bħala NGO żgħira hija l-kwantità ta' armi li qed iġorru ċivili. Din id-darba Red Cross batet pellets bl-ilma mogħtija lilha mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll mill-Ambaxxata Ġermaniża. Dan għaliex l-ilma fil-Libja huwa kontaminat u n-nies huma mingħajr l-aktar element neċessarju u bażiku. Tkellimna ma' John Mikallef Moreno mir-Red Cross dwar din il-ħames missjoni tiegħu f'Tripli. Bħala esperjenza kienet din mission kienet short mission, kienet veri smooth ħafna sibna ħafna għajnuna aħna mill-Libyan Red Crescent, hemmhekk li ġifieri u mill-ICRC, l-International Committee tar-Red Cross, li ġew għawna u tagħna l-għajnuna tagħna. Fil-jum li ġejjin se titla delegazzjoni mill-laqda ta' Sarib l-Aħmar u titkellem mal-Libyan Red Crescent dwar kif din laqda tista' tgħin min issa l-quddiem.